Vapur tal-Gozo Channel li telaq minn Għawdex u kien diġà fit-triqtu lejn Malta kellu jdur u jerġa' lura x-xatt tal-Imġarr biex jiġbor liċ-Chairman tal-Gozo Channel Joseph Grech u l-familja tiegħu. Dan il-każ seħħ fit-12 ta' Novembru li għadda u kien irrappurtat fuq il-gazzetta The Sunday Times. Intqal li ċ-Chairman tal-Gozo Channel ma kienx induna li kienet bidlet l-iskeda tal-kumpanija illi jmexxi huwa stess minn dik tas-sajf għal tax-xitwa. Għalhekk telef fil-vapur li bl-iskeda l-ġdida minflok fis-7:30 telaq fis-7:15. X'in ra'jek Grech talab li l-vapur imur lura għalih. Bil-passiġġieri li kien hemm abbord ma jafux x'kien qed jiġri eżatt. Meta wasal lura Għawdex il-vapur niżżel ir-rampa biex fuqu seta' titla' l-vettura taċ-Chairman Joseph Grech. Miegħu telet ukoll karozza Jaguar sewda li wkoll kienet telfet il-vapur. Din l-aħbar żviluppat biss ġimgħat wara li l-Prim Ministru għamel attakk fuq l-ispeċjalista tal-għajnejn Franco Merċieqa dwar il-pass ta' priorità li kien juża biex jaqdel il-pazjenti. ċerti nies għawċin li jaħsbu li jafu kollox, li jiċċabsu fil-politika, tafu għaliex biex jaqbżu l-kju ħajjilħu l-vapur ta' Għawdex biex jaslu x-xogħol biex mistax ara xogħol fil-ħin. Tajjeb. Il-pass ta' priorità li kien juża Franco Merċieqa fuq il-Gozo Channel tneħħiet malli ħabbar l-intenzjoni tiegħu li jingħaqad mal-Partit Laburista. Mhux magħruf jekk il-Gvern u isser jieħu passi kontra ċ-Chairman tal-Gozo Channel bil-Ministeru tal-Finanzi ma jwieġibx għal mistoqsijiet ta' The Sunday Times. Intqal biss li Joseph Grech skuża ruħu fuq dak li għamel.